Kien iffirmat Memorandum of Understanding bejn iċ-Ċentru Aerospazzjali Olandiż u dak Malti, b'hekk b'ħidma bejn iż-żewġ pajjiżi u l-Kunsill Malti għar-Riċerka u t-Teknoloġija mistennija tissaħħaħ il-kooperazzjoni fir-riċerka, it-taħriġ, il-pubblikazzjoni u anke l-kollaborazzjoni f'livell Ewropew u internazzjonali fejn jidħol it-tqassim tar-riżorsi. Dwar dan fissret aktar Josephine Farrugia, il-Kap Eżekuttiv taċ-Ċentru Nazzjonali Malti. Il-Memorandum of Understanding li ġie ffirmat flimkien mal-NLR jagħti sens ta' fiduċja li hemm min-naħa ta' partners barranin li jħarsu lejn Malta sabiex ikunu jistgħu jagħmlu l-platform tagħhom ta' riċerka. L-NAC ħajoffri riċerka lokali, però wkoll ħajimraħ lejn xtut oħra sabiex joffri dan is-servizz. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis fisser kif l-avjazzjoni tikkontribwixxi għal 2.5% tal-prodott domestiku gross ta' pajjiżna u tipprovdi mal-5,500 impjieg li jammontaw għal 3.4% tal-forza tax-xogħol totali. Zamit Lewis saħaq li l-kobor tas-settur isejjaħ għal aktar ħaddiema mħarġa fis-settur. Fid-dawl ta' dan kollu twaqqaf uffiċjalment iċ-Ċentru Aerospazzjali Malti li se jippermetti li jkomplu jinkisbu l-għanijiet tal-Gvern għal dan is-settur, jiġifieri li tkun promossa riċerka f'pajjiżna u li jsir immaniġġjar ta' traffiku tal-ajru fost oħrajn. Barra minn hekk il-Kabinett approva avviż legali dwar l-impjiegi fis-settur tal-avjazzjoni. Waqfa legal notice fejn ħaddiema barranin li jaħdmu fis-settur tal-avjazzjoni ħajkunu qegħdin jiġu ntaxxati fi 15% fuq l-inkam tagħhom u anke rrevedejna dak it-threshold ta' inkam. Qegħdin nagħmlu dan għaliex l-industrija stess stqarret magħna illi hemm bżonn ta' iktar ħaddiema sabiex ikun hawn iktar lok ta' espansjoni li jixtiequ jagħmlu l-industrija hawnhekk. Mhux biss iżda fil-ġimgħat li ġejjin il-Ministeru tat-Turiżmu se japplika wkoll għal fondi tal-ERDF u Horizon 2020 għal massimu ta' 30 miljun euro biex l-istess Ċentru Aerospazzjali Malti ikollu l-infrastruttura, l-apparat u anke l-arfin meħtieġ u adattat għal pajjiżna.